intaffu l-faqar b'investiment konkret fl-anzjanità. Kien dan il-messaġġ li ħareġ minn diskors li għamel il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius waqt attività f'lukanda f'San Ġiljan li kienet organizzata minn STM Malta u li fiha kienu diskussi l-pensjonijiet. Fid-diskors tiegħu David Agius spjega kif il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur nida konsultazzjoni miftuħa dwar l-istat attwali u l-futur tas-sistema tal-pensjonijiet f'pajjiżna, konsultazzjoni li fiha twaslu mijiet ta' ideat u rakkomandazzjonijiet. Gvern ġdid nazzjonalista se jiżgura li l-pensjonanti tal-lum u l-ġenerazzjonijiet ta' għada ikollhom moħħhom mistrieħ li f'Malta għandna sistema tal-pensjonijiet sostenibbli, diċenti u ġusta. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma msejsa fuq diversi prinċipji fosthom sistema li tkun valida l-futur u li tiffinanzja lilha nnifisha u sistema ġusta fejn bħala pajjiż niżguraw li l-ebda pensjonant ma jkun qed iġarrab inġustizzji relatati ma' riformi tal-passat jew ma' kontribuzzjonijiet mitlufa. Gvern Nazzjonalista joħloq sistema ta' pensjonijiet diċenti li tindirizza l-faqar, dan fil-waqt li tinħoloq sistema affidabbli u sigura fejn il-Gvern jipprovdi soluzzjonijiet għal pensjonanti ta' għada biex jitħeġġu, ifandlu u jinvestu fi skemi sodi. Fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jippreżenta ġabra ta' proposti konkreti biex jiżgura li iħaddem dawn il-5 prinċipji fil-prattika.